Wara li aktar kmieni dan ix-xahar tħabbret it-tlestija tat-tindif tar-rotta marittima Tin Interconnector li se jgħaqqad is-sistema tal-elettriku f'Malta ma' dik ta' Sqallija, issa tlessew ukoll il-manifattura u l-ittestjar tal-kejbil fil-fabrika Nexans fl-Istati Uniti. Il-manifattura tal-kejbil triphase bdiet sena ilu bil-produzzjoni tal-kejbil tal-fiber optic fin-Norveġja u l-partijiet tar-ram, segwiti mill-partijiet tal-insulazzjoni u s-saffi protettivi biex imbagħad it-tliet fażijiet tal-kejbil naqdu flimkien u finalment sar il-proċess tal-azzar. L-inġinier Joseph Vassallo, manager fiħdan Interconnect Malta, spjega kif li t-testjar isir kontinwament fuq kull biċċa kejbil li tinħadem. Il-kejbil la darba mbagħad it-tliet phases ikunu manifatturati u ttestjati jiġu marbuta flimkien u miżmuma permezz tal-armoring li huwa l-aħħar proċess tal-manifattura tal-kejbil. Spjega li l-kejbil huwa magħmul minn żewġ kejbils ta' 50 km kull waħda b'ġon ta' bejnietom. Il-kejbil jitpoġġa fih il-baħar u l-ewwel post li jinġibed fuq l-art huwa hawnhekk fil-matab fejn il-kejbil se jgħaddi minn ġo pipe li jkun twil madwar 330 metru biex mill-baħar jinġibed għal fuq l-art. Fuq l-art mbagħad jiġi imġannat ma' kejbil tal-art li bħalissa wkoll qed jitpoġġa u jitlesta għal dawk iż-żminijiet ukoll. L-inġinier Vassallo qal li se jkun hemm 4 kilometri oħra ta' kejbil għalli jista' jinqala. Dawn se jinżammu fuq turntable li għalija qed isir ix-xogħol fil-power station ta' Dellemara. Il-Ministru għall-Enerġija, l-Ambjent u Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Mirjam Dalli iddeskrivit dan il-proġett bħala investiment strateġiku. Kejbil li sar apposta għal pajjiżna li ikompli jibni fuq il-passi l-oħra importanti li għamilna biex naċċertaw ruħna li fi ftit ta' xhur oħra jibda it-tqejjed tal-kejbil bejn Malta u Sqallija. U allura nibqgħu mexjin u nkunu qegħdin nagħmlu iktar progress fejn tidħol il-viżjoni tagħna tal-enerġija. Qalet li Tin Interconnector se jsaħħaħ il-konnessjoni ta' Malta man-netwerk Ewropew, iżid ir-reżiljenza tas-sistema, jiffaċilita l-integrazzjoni tal-enerġija rinnovabbli u jgħin il-pajjiż fil-mixja lejn id-dekarbonizzazzjoni.